Fi knisja ippakjata ħbieb u qraba ta' Casey Xiberras taw l-aħħar tislima lil din it-tfajla waqt qudiesa fil-parroċċja ta' San Pawl il-Baħar fejn ġiet iċċelebrata l-ħajja tagħha. Xiberras mietet traġikament il-ħadd li għadda wara ħabta kera fis-Central Link f'Ħattart li fiha weġġgħu żewġ żgħażagħ oħra. Preżenti għal-funeral kien hemm l-istudenti tal-ITS, membri tal-Kumitat tal-Festa ta' San Pawl, kif ukoll it-tfajla l-oħra li kien hemm fil-karozza ma' Casey dakinhar tal-ħabta. Waqt il-funeral Casey ġiet deskritta bħala tfajla twajba ma' kulħadd u ferriħija, tfajla li dejjem pruvat tgħix mill-aħjar. Biċ-ċelebrant jgħid illi Casey issa qiegħda ferħana fih dan Alla u li qed tħares u titlob għal dawk kollha li kienu preżenti biex kif għexet hi ħajja kollha mħabba u sinċerità anke huma jkunu jistgħu jgħixu ħajja tajba minkejja tbatija li bħalissa dejjem minnha. Intant waqt il-funeral ta' Casey nġabru fondi illi ingħataw lil Puttinu Cares skont ix-xewqa tal-familja. U lejn l-aħħar tal-quddiesa, is-saċerdot ara il-messaġġ li kiteb Jason Xiberras mis-Sir Casey fuq Facebook. Lill-fjura tagħna int kont fjura bl-isem ta' Casey. Int kont fjura sabiħa kemm minn ġewwa u wisq minn barra. Int kont fjura li kont taf tħobb ta' rispett dejjem dik id-daħqa fuq wiċċek. U issa mort ma' fjuri oħra sbieħ mal-mulej. Flimkien ma' ommok, flimkien ma' ħuk, in-nanna u daw kollha li kienu iħobbuk. Ser nibqgħu inħobbuk. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni l-folla miġbura selmet lil din it-tfajla l-aħħar darba malli t-tebut inħareġ mill-Knisja ta' San Pawl il-Baħar.